li tagħti ċek ta' 150 euro lil min jadotta annimal domestiku minn santwarju tal-annimali mhijiex is-soluzzjoni kontra s-sitwazzjoni tal-annimali li jispiċċaw jiġġerrew fit-toroq. Din il-pożizzjoni tal-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal bit-titlu A Pet is not just for Christmas or a 150 euro check. Annimal domestiku mhux sempliċiment tal-miliet jew għal ċek ta' 150 euro. Il-ġurnal jirreferi għal kritika fil-konfront ta' dawk li jixtru annimal domestiku lil xi ħadd mit-tfal tiegħu biex imbagħad dan jispiċċa jitħalla jiġri barra abbandunat x'imkien. Issa s-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qed jipproponi li min jieħu annimal domestiku f'daru minn xi santwarju jingħata ċek ta' 150 euro biex jipprova jbenġel is-sitwazzjoni u qal li l-flus se jkunu qed jintbagħtu wara madwar 6 xhur. Iżda dan qed iħasseb lil ħafna li qed jgħidu li dawk li jridu jabbużaw jistgħu jrabbu lill-annimali għas 6 xhur meħtieġa u mbagħad jitilquh la darba jkollhom iċ-ċekk f'idejhom. Il-ġurnal jikkwota attivisti li huma xettiċi kemm din l-iskema se tgħin biex titjieb il-ħajja ta' dawn l-annimali kif qed jipprova jispjega s-Segretarju Parlamentari. Barra minn hekk ħafna familji u individwi li jiġbru annimali abbandonati u jagħtuhom lil xi ħadd se jkunu żvantaġġati għax min jieħu annimali minn għandhom mhux se jkun qed jirċievi l-flus. Minflok il-ġurnal jgħid li kien jagħmel aktar sens li kieku l-gvern għen lis-santwarji u lill-gruppi relatati ħalli dawn jaġġornaw u jżidu r-riżorsi umani tagħhom. Il-ġurnal temm li hemm bżonn kontrolli aktar serji anke fil-mod kif isir it-tammir tal-klieb u l-qtat slavaġġ.